F'April tas-sena l-oħra skont sorsi li tkellmu ma' Times of Malta, il-Bank Ungeris OTP ressaq talba lill-Kwartieri Ġenerali tal-HSBC f'Londra biex jgħinuh joħroġ bonds internazzjonali. U wara li saru il-verifiki meħtieġa l-HSBC irrifjutat din it-talba minħabba riski għar-reputazzjoni tiegħu. Il-problema ewlenija dak iż-żmien kienet li l-OTP għadu jopera fir-Russja. Barra minn hekk il-kap eżekuttiv tal-Bank OTP għandu rabtiet magħrufa mar-Russja u mal-President Vladimir Putin u kien viċi President tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Ġudo li kienet immexxija minn Putin u wara jħsar il-President Onorarju tal-istess federazzjoni. Issa il-Bank OTP qed jitqies bħala il-kandidat possibbli sabiex jixtri l-operazzjonijiet tal-HSBC Bank Malta. Da wassal għal bosta mistoqsijiet, speċjalment meta wieħed jikkonsidra li l-HSBC f'pajjiżna m'għandux l-aħħar kelma fuq il-bejħ tiegħu u li l-proċess qed jiġi immaniġġjat minn HSBC Continental Europe. Minkejja dak li ġara it-tmexxija ta' l-OTP ċaħdet li kellha xi problema ta' reputazzjoni mal-HSBC u qalet li r-relazzjoni bejn iż-żewġ banek hi eċċellenti. Huma saħħu li qed jinżammu il-bogħod mill-politika u li qed jaderixxu mal-istandards tal-punent. Il-Bank OTP kien ukoll iddaħħal f'kontroversja oħra meta l-Ukrajna inkludita fil-lista ta' sponsors internazzjonali tal-gwerra minħabba l-attivitajiet tagħha fir-Russja. Issa din id-deċiżjoni kienet imbagħad irtirata wara taħdidiet diplomatiċi. Bħalissa jidher li hemm mill-inqas żewġ offerti lokali li qed jiġu kkunsidrati biex jixtru l-HSBC Malta, waħda minn APS Bank u oħra minn konsorzju ta' negozjanti Maltin.